Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Għall-aħħar darba fil-presidenza tiegħu Dr. George Vella laqgħa fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta lill-Korp Diplomatiku fl-okkażjoni tas-sena l-ġdida fejn qasam xi riflessjonijiet fuq l-istat attwali tal-politika globali. Fl-indirizz tiegħu il-President qal li għalkemm Malta hi nazzjon vulnerabbli, xorta waħda japprezza sistema multilaterali fejn kull pajjiż hu kkunsidrat ugwali, irrispettivament mid-daqs tiegħu, tal-ekonomija tiegħu jew tal-qawwa militari li jista' jkollu. Qal li waqt li żammet sew mal-istat tan-newtralità tagħha, madankollu Malta ma setgħetx tibqa' siekta quddiem żewġ konfronti kbar li għaddejjin bħalissa, il-gwerra f'Gaza u l-invażjoni Russa fl-Ukrajna. Esprima d-diżappunt tiegħu u qal li jiżżejjed kollu żejjed. F'dan il-messaġġ annwali tiegħu il-President Vella feraħ ukoll il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg tax-xogħol siewi li qed jagħmel f'isem Malta fix-xena globali. We are proud to rise once again to the occasion and help avoid an unprecedented leadership vacuum in the world's largest security and cooperation organization. Excellencies, allow me at this juncture to open a parenthesis to commend and salute Minister Ian Borg and through him all our dedicated diplomats and officials for the vision and determination with which Malta is leaving an indelible mark on the global scene. Quddiem il-problema tal-immigrazzjoni illegali fil-Mediterran, il-President saħaq li din il-kwistjoni trid tieħed azzjoni fuqha u tissolva ruħha u kompla billi talab lill-komunitajiet internazzjonali biex jirrikonoxxu t-tensjonijiet li hawn fil-Mediterran quddiem dan il-konfront fost oħrajn. Il-President semma wkoll il-kriżi fil-klima fejn qal li 36 sena mit-talba li Malta kienet għamlet lill-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda dwar iż-żieda fil-livell tal-baħar xorta waħda għadu ma sar xejn fil-konfront ta' gżejjer bħal pajjiżna u ħeġġeġ biex jittieħdu azzjonijiet ambjentali qabel ikun tard wisq. Biex jiġu indirizzati dawn il-kriżijiet, il-President talab lill-mexxejja kollha biex bħala priorità jaraw li jirrisolvi l-konflitti li għaddejjin bħalissa u li jerġgħu jibdew bil-proċessi ta' dialogi. Żied jgħid ukoll kemm importanti l-umiltà quddiem id-diplomazija preżenti. Fl-aħħar nett il-President temm id-diskors tiegħu billi qal li għalkemm dawn l-aħħar snin kienu mimlija sfidi u xorta għamel l-almu tiegħu biex jaqdi dmirijietu u ringrazzja lil dawk preżenti u talab biex ikomplu jikkoperaw mas-suċċessur tiegħu. Tkellem ukoll in-Nunzju Apostoliku Salvio Ontaifaj u fil-kemmtejn tiegħu fisem il-Korp Diplomatiku irringrazzja lill-President tax-xogħol siewi li jagħmel matul il-Presidenza, speċjalment fil-konfront ta' dawk inqas privileġġjati u saħaq li għalkemm bħala pajjiż qed inħarsu dejjem il quddiem xorta waħda żammejna mat-tradizzjonijiet u l-valuri preżenti u passati ta' pajjiżna.